Għal darb'oħra kkonfermat tkabbir fis-settur turistiku, hekk kif f'Awwissu li għadda żdiedu n-numru ta' persuni u n-numru tal-jiem mqattajn fi stabbilimenti ta' akkomodazzjoni kollettiva bħal lukandi. Rapport tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juri kif f'Awwissu n-numru ta' persuni li jagħmlu użu minn dawn l-istabbilimenti tela għal iktar minn 186,000, żieda ta' 10.7% fuq l-istess xahar fis-sena ta' qabel. Fl-istess waqt in-numru tal-jiem li dawn qattaw kien jammonta għal iktar minn 1,123,000, żieda ta' 4.8%. Fost oħrajn matul dan ix-xahar f'Għawdex in-numru ta' persuni kif ukoll in-numru tal-jieli żdiedu b'iktar minn 7% minn Awwissu tas-sena ta' qabel. B'hekk fl-ewwel 8 xhur tas-sena kien hemm total ta' aktar minn 1,218,000 persuna, jiġifieri żieda ta' 13.5% fuq l-istess perjodu s-sena l-oħra. Dan total ta' aktar minn 6,450,000 lejl imqattajn f'dawn l-istabbilimenti ta' akkomodazzjoni kollettiva, jiġifieri żieda ta' 6.2% fuq is-sena li għaddiet. L-unika tnaqqis li ġie rreġistrat kien fin-numru tal-jieli l-istess turist għatta f'pajjiżna, tnaqqis minimu ta' 0.3% f'Malta, filwaqt li f'Għawdex u f'Kemuna dan baqa' l-istess, jiġifieri ta' madwar 4 lieli.